Ftit jiem qabel ir-regatta tradizzjonali ta' 8 ta' Settembru, il-Bormliżi diġà ċċelebraw. Mhijiex ir-rebħ tax-Shield iżda daqstant ieħor importanti għaliex il-klabb ta' Bormla issa għandu sit isbaħ fejn jiltaqa'. Proġett ieħor fin-nofsinhar ta' Malta li sar bl-appoġġ tal-Gvern li primarjament ipprovda l-ħaddiema. Ix-xogħlijiet kienu jikkonsistu fit-twaqqih ta' xi kmamar, tiswija tas-soqfa, dawl u ilma u kif ukoll spazju ġdid fejn isir it-taħriġ fiżiku tal-qaddieva. Prattikament isirejt kollox u nqala l-art kollha, saret kamra tal-kumitat, changing rooms, shower ġodda. Dan kollu jfisser li l-aħħar taħriġ għar-regatta ta' Jum il-Vitorja se jsir f'ambjent aħjar mis-snin ta' qabel. Aħna ninsibaru preparati bħal kull snin, bħala klabb Bormla dejjem ikun hemmhekk fal-challenge għall-unuri, ma siġri dakinhar irdu nistennew u naraw. L-inaugurazzjoni ta' dan il-proġett saret minn Ministru għall-Infrastruttura Joe Mizzi fejn qal li dan il-proġett se jikkumplimenta l-proġett ta' Baċir numru 1. U għalhekk dan iservi bħala fażi oħra ta' riġenerazzjoni tal-Kottonera. U qal il-problemi strutturali f'din il-binja kienu ilhom hemm, madankollu qatt ma ttieħdet azzjoni u sostna li l-klabb ma setax jagħmel dawn ix-xogħlijiet waħdu.